Jekk jiena pereżempju irrid innaqqas ix-xaħam miż-żaq, allura nagħmel ħafna eżerċizzji għaż-żaq u din hija mistoqsija komuni ħafna illi nisimgħu ta' spiss. Fil-verità, il-ġisem ma jaħdimx hekk, ma jaħdimx illi jekk jiena rrid innaqqas minn x'imkien nagħmel iktar eżerċizzji pereżempju għaż-żaq jew inkella għall-koxox jew għall-patata. Imma il-ġisem importanti illi juża il-muskoli kemm jista' jkun kollha tiegħu. Dak li jgħidulu nużaw il-full body, għalhekk anke nisimgħu b'ħafna termini bħal full body workout u full body exercise, etc. Għalfejn qed ngħidu hekk. Għax fost l-oħrajn pereżempju biex aħna naħarqu aktar enerġija, nużaw aktar enerġija, allura li ħajwassal biex naħarqu aktar xaħam fost l-oħrajn, fost ħafna ġejt ieħor, huwa l-fatt illi meta nużaw il-muskoli l-kbar tagħna, ġifier tipikament mill-ħibs l-isfel, il-muskoli tas-saqaj, daw ironikament avolja x-xaħam forsi ma jkunx l-aktar fihom, huma fost l-aktar body parts, l-aktar partijiet minn ġisimna illi ħajkontribwixxu biex jaħarqu x-xaħam għax huma muskoli kbar. Mela inti iktar ma tħaddem muskoli kbar, aktar qed tuża enerġija għaldaqstant aktar qed taħraq xaħam irrelevanti minn fejn qiegħed dan ix-xaħam. Ġifieri għandek min pereżempju bil-kemm jagħmel eżerċizzji bħal ngħidu aħna sit-ups, crunches, il-famużi eżerċizzji taż-żaq imma xorta għax jagħmel ħafna eżerċizzji li huma full body li jħadmu l-ġisem kollu, speċjalment kif qed ngħidu mill-ħibs l-isfel il-persuna tara aktar riżultati u aktar malajr anka fejn jidħol illi aħna naħarqu x-xaħam. La qed ngħidu hekk ukoll huwa importanti li ma ninsew l-ebda muscles kemm jista' jkun biex anka innaqsu r-riskju ta' injuries, biex anka l-posture tagħna, il-qagħda tagħna inżommuha tajba kemm jista' jkun. Għax hekk niffukaw wisq fuq partijiet u mhux oħrajn ikun hemm dak li jgħidulu żbilanċ, imbalance bl-Ingliż illi jista' jwassal anka għal uġigħ, komplikazzjonijiet u forsi anka injuries. Għaldaqstant, toqgħodx tostossjena ruħek fuq is-sit-ups u fuq il-crunches, jekk pereżempju għandek xi ħam żejjed, l-aħjar tagħmel dawk li jgħidulhom full body workouts, idealment ma' persuni oħrajn biex tagħmlu kuraġġ il xulxin u idealment taħt il-gwida professjonali ta' xi coach ħalli jekk il-bambin irid tasal għar-riżultati li trid. Illum qabel għada idealment. Nawguralek.